Il-Papa Franġisku ħabbar proċeduri simplifikati fuq l-annullament ta' żwieġ nisrani. Eluf ta' Kattoliċi kienu ilhom jilmentaw li s-sistema biex wieħed jikseb annullament mill-Knisja Kattolika hija ineffiċjenti, għalja u inġusta. Issa l-proċess għandu jkun eħfef. Matrimonju. Bidla ewlenija titratta l-għamla ta' tribunal li jiddeċiedi l-annullamenti. L-Isqof Djoċeżan se jkun l-imħallef ewlieni u jista' jagħti ġudizzju hu personalment jew permezz ta' tribunal imwaqqaf minnu. Il-tribunal għandu jkun magħmul minn 3 saċerdoti. Fejn dan mhuwiex possibbli jeħtieġ ikollu almenu saċerdot wieħed li jkun il-President tat tribunal u 2 lajċi. Sentenza favur nullità ta' żwieġ se tkun definittiva wara l-ewwel deċiżjoni, mingħajr ma l-koppja jkollha bilfors tistenna d-deċiżjoni tat-tieni tribunal. Bidla oħra se twassal għal proċess imqassar meta kemm ir-raġel u kif ukoll il-mara ikunu jridu annullament u l-provi jkunu ċari. Jekk l-isqof ma jkunx konvint, il-każ jgħaddi għal proċess ordinarju li jista' jieħu massimu ta' sena. Bosta Vatikanisti qed jaraw din ir-riforma bħala waħda ġiganteska, waħda mill-ikbar riformi li jagħmel il-Papa minn mindu ġie elett bħala suċċessur ta' Pietru. Din ir-riforma kienet ippilotata mis-Sagra Rota Romana u fiha l-għanijiet prinċipali tagħha huwa li jtaffu żmien tal-proċeduri, iqassru il-proċeduri kif ukoll l-ispejjeż ħajjonqsu b'mod konsiderevoli. Il-Vatikanista Frank Zammit kien ottimist li r-riforma ser tmexxi l-Knisja l qudiem. Qed ineħħu ħafna tbatija liċ-ċittadin komuni. Qal li bħalissa qed jitħabbru aktar riformi sabiex il-Knisja tkun aktar flessibbli. Dan ikompli ma' dak li qiegħed jipprattika il-Papa Franġisku. Dawn ir-riformi mhumiex ir-riformi kollha, kollox telaq minn dak il-Kumitat ta' Kardinali li l-Papa għamel biex jgħinu biex jirriforma l-Kurja Rumana. Naħseb jiena ser jikkomplimenta biex il-Papa itaffi mill-luġijat tan-nies anka meta ġimgħat oħra il-Knisja dieħla f'sinodu ta' 4 ġimgħat li se jiddiskutu il-problemi fil-familji.